Anke hekk fil-vot dwar l-ugwaljanza fiż-żwieġ, il-Partit Nazzjonalista ddikjara vot favur. Il-qasma fil-grupp parlamentari tal-Partit Nazzjonalista baqgħet sal-aħħar laqgħa tal-istess grupp. L-għada li one.com.mt żvela kelma b'kelma ittra twila li Tonio Fenek kiteb lil Simon Busuttil u l-grupp parlamentari kienu żvelati pożizzjonijiet differenti mill-grupp parlamentari Nazzjonalista. Karm Mifsud Bonici għal ċaru tont li ma jaqbilx mal-liġi iżda huwa kostret jivvota favur. Dikjarazzjonijiet simili saru minn Maria De Guara, deputat ġdid tal-Partit Nazzjonalista, Jason Azzopardi li fil-Parlament attakka l-liġi kemm felaħ u Herman Scavone li kien ċar meta qal li għalih iż-żwieġ u biss bejn mara u raġel tajt il-liġi. Beppe Fenek Adami għamel dikjarazzjoni li ma kienx mistennija wara li fil-Parlament beda d-diskors tiegħu billi qal li se jivvota favur. Fil-grupp parlamentari qal li din tal-ugwaljanza fiż-żwieġ u kontra tagħha fil-prinċipju. Dawn huma dikjarazzjonijiet li ma ntlaqgħux tajjeb minn oħrajn, fosthom id-deputat Karl Guder li qal li meta daħal fil-Partit Nazzjonalista u kampanja biex Malta tidħol fl-Unjoni Ewropea sa partit miftuħ u b'dan lingwaġġ iħoss arja ta' partit li qed jingħalaq aktar. Fuq kollox kien hemm iktar appoġġ għal ħsieb li jingħata vot ħieles kif talab Edwin Vassallo li vota kontra fi stadju ta' tieni qari u kif ried Claudio Grech li jagħmilha ċara fil-Parlament. Ħafna qalu li l-liġi se tgħaddi ma jafux għaliex din id-diffikultà biex fuq kwistjoni ta' kuxjenza jingħata dan il-vot ħieles lil kulħadd. Xi ħaġa li m'hemmx qbil dwarha għax il-kap tal-partit Simon Busuttil insista li kienet fil-programm elettorali. Dikjarazzjoni li ġabet ir-reazzjoni ta' min fil-Partit Nazzjonalista għalli dan kollu qed iseħħ minħabba l-caretaker leader. Referenza ċara għal fatt li Simon Busuttil ħa dawn id-deċiżjonijiet waħdu qabel l-elezzjoni u qed jisfurzhom f'mument fejn se jispiċċa minn kap. Meta nies oħra fosthom Chris Said li qed jikkontesta l-kap iddikjaraw pubblikament li huma favur free vote.